Malta tilfet każ quddiem il-Qorti Ewropea Drittijiet tal-Bniedem brabta ma' dritt tal-avukat waqt l-interrogazzjoni. Dritt li fi żmien amministrazzjoni preċedenti dam snin biex kien implementat. Il-każ Strasburgu ħadu Mario Borg li fl-2003 kien arrestat fuq suspett ta' traffikar ta' droga. Borg instab ħati fl-2011 mill-Qorti tal-Appell Kriminali. Iżda fl-2013 Borg fetaħ kawża kontra r-Repubblika ta' Malta fil-Qorti Kostituzzjonali. Iżda din iddikjarat li ma kien hemm ebda ksur ta' drittijiet fundamentali. Ta' fema differenti l-Qorti Ewropea Drittijiet tal-Bniedem iddikjarat li drittijiet fundamentali ta' Borg inkisru meta ma natax dritt ta' assistenza ta' avukat waqt l-arrest tiegħu 16 il sen ilu. Għal ħafna snin dan id-dritt kien iqajjem kontroversja sħiħa f'pajjiżna. L-oppożizzjoni ta' dak iż-żmien u l-eks deputat Franco De Bono kienu jagħmlu pressjoni kontinwa fuq il-gvern ta' Lorenz Gonzi biex idaħlu fis-seħħ dan id-dritt. Iżda l-gvern kien baqa' jkaxkar saqajh. Niftakar b'reżistenza qawwija li kien hemm biex tidħol din il-liġi fis-seħħ li kienet għaddiet 6 snin 7 snin qabel mill-Parlament, fl-aħħar daħlet fis-seħħ, però jerġa' addirittura dan il-każ jikkonċerna każ ta' qabel daħlet fis-seħħ din il-liġi fejn il-Qorti Kostituzzjonali kienet iddeċidiet il-Qorti Ewropea kienet iddeċidiet fil-każ ta' Salduz illi jekk inti ma jkollokx avukat jassistik waqt l-istatement, allura għandek ksur ta' drittijiet fundamentali tiegħek għal smigħ xieraq. Eventwalment id-dritt kien implementat fl-2010 b'esperti legali sostnu li dawk li kienu mċaħda minnu qabel dik id-data qegħdin fl-istess pożizzjoni ta' Borg.